Brillanti Musicals kull nar ta' ħamis fi 8:30 dejjem fuq wan. Is-sar oħra lat sieħ ta' turisti li ġew permezz tal-cruise liners ammontaw għal kważi 815,000 persuna da ħareġ mill-aħħar ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li nnessew dan ifisser żieda kważi 50,000 passiġġier meta mqabbel mal-2019 is-sena ta' qabel pandemija. Minn din l-istatistika ħareġ li kważi 57% ta' dawn il-passiġġieri li ġew fl-2023 kienu ġejjin minn pajjiż l-Unjoni Ewropea. Ħareġ ukoll il-maġġoranza l-passiġġieri kienu nisa' b'aktar minn 53%, waqt li l-akbar grupp fil-faxxa ta' tajiet ta' passiġġieri kellhom bejn 40 u 59 sena. Intqal ukoll li s-sena l-oħra il-medja ta' passiġġieri fuq kull vapur kien ta' aktar minn 2600 persuna.